Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U b'til-eżis l qegħdin nofru l-Quddisa skont l-intenzjoni ta' kalkola. U llum il-Knisja qed tiċċelebra wkoll it-tifkira ta' San Franġisk Saverju Saċerdot. U Ġesu mill-ġdid ser ifakkarna li aħna għandna nagħmlu r-rieda tal-Missier. U biex nitħejju tajjeb għal dan il-misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int Mgħallem tajjeb tagħna, mulej ħnina. Int Raj tajjeb tagħna, Kristu ħnina. Int Sultan ħanin tagħna, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla nksib salik ħafna popli bil-predikazzjoni ta' San Franġisk Saverju, imma il-fidi tiegħek bl-istess ħeġġa għal fidi u kabbar kullimkien il-Knisja mqassa fil-att ta' wlieda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tal-profeta Iżajja. Dakinhar jitkanta dan l-innu fl-art ta' Ġuda. Għandna belt qawwija, bnielna swar u ħitan għal ħelsien tagħna. Iftħu l-bibien biex jidħol il-poplu ġust li jżomm is-sewwa. Il-fema tiegħu sħiħa fik, inti s-saħħaħielu slim, għax fik it-tama. It-tamaw fil-mulej għal dejjem, għax il-mulej hu l-blata ta' dejjem. Lil min kien floli niżlu, il-belt imkabbra niżżilha, waqqaħħa għal isfel fit-trab xeħita, taħt is-saqajn tirtifes, saqajn il-fqir, ir-rifs tal-imsejknin. Il-kelma tal-mulej. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, imbirek minn ġej il-mulej. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Aħjar tistken fil-mulej milli tittama fil-bnedmin, aħjar tistken fil-mulej milli tittama fil-kbarat. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Iftħuli l-bibien tal-ġustizzja ħanidħol minnhom u nrotħajr lill-mulej. Dan hu bieb il-mulej, il-ġusti jidħlu minnu, niżikħajr tal-li weġibtni u kont għalija s-salvazzjoni tiegħi. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Ejja nitolbuk mulej salvana, ejja nitolbuk mulej atina ir-risk. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, imberkukom minn dar il-mulej, Jahwe u Alla u id-dawl tagħna. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Alleluja, alleluja. Fitxu l-mulej sakemm tistgħu issibuh, sejħulu sakemm hu fil-qrib. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lit-tixxibli tiegħu: Mhux kull min jgħid li mulej mulej jidħol fis-saltna ta' smewwiet, iżda min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smewwiet. Għalhekk kull min jisma' dan kliemi u jagħmel li qiegħed ngħid jien, isir jiġbaħ lil bniedem għaqli li bena daru fuq il-blat. Niżlet ix-xita, ġew il-widien, qamu l-irwiefen, ħabtu fuq dik id-dar, iżda ma ġġarfitx għax kellha s-sisin tagħha fuq il-blat. Imma kull min jisma' dan kliemi u ma jagħmilx li qiegħed ngħid jien, isir jiġbaħ lil bniedem iblaħ li bena daru fuq ir-ramel. Niżlet ix-xita, ġew il-widien, qamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar u ġġarfet, u kbira kienet il-qerda tagħha. Il-kelma tal-mulej.
Dik il-Vanġelu tal-lum nistgħu ngħidu qed jitkellem l-aktar għalina li ġu l-Knisja ta' kuljum u għal min jagħmel l-isforz biex isegwi anke l-quddies permezz tal-mezzi soċjali. X'jgħid Ġesu fil-bidu? Mhux kull min jgħid li mulej jidħol fis-saltna ta' smewwiet, iżda min jagħmel ir-rieda ta' missieri. U hawnhekk Ġesu qed jistedinna biex mhux nagħmlu l-affarijiet, forsi nagħmlu l-affarijiet b'obbligu jew għax hekk imdorrijin nagħmlu, imma li għandna nfittxu aktar ir-rieda tal-Alla fil-ħajja tagħna. Għaliex ix l-affarijiet nistgħu nagħmluhom minn barra, imbagħad ikollna ħajja personali oħra li tkun differenti minn dak li jidher barra. Jekk wieħed jaqra l-istess Bibja tas-Satanisti, il-ġimgħa l-oħra kien hemm xi ħadd tkellem anke fuq il-mezzi fuq dan is-suġġett, fl-introduzzjoni jsib dan. Dawn imorru jagħmlu dawn l-affarijiet għax jaraw fin-nies tal-Knisja differenza bejn ir-realtà u dak li jkunu jgħidu minn barra f'fommhom. Nies li jmorru l-Knisja ta' kuljum imbagħad jgħixu ħajja doppja min-naħa ta' wara. Dan ma jfissirx li jekk xi ħadd imbagħad ikun jgħix li t-tip ta' ħajja għandu jaqta' qalbu. Imma Ġesu jistedinna li nfittxu r-rieda ta' Alla dejjem, li wieħed jiżbalja ma fiha xejn ħażin, li jkun hemm xi kultant it-tentazzjonijiet, id-diffikultajiet ikunu x'ikunu, kemm fiżiċi, kemm mentali, kemm ta' saħħa, dik normali. Però Ġesu jagħmel differenza ċara mbagħad fl-aħħar tal-Vanġelu. Min ifittex ir-rieda tal-missier ikun bena d-dar tiegħu fuq il-blat. Min ikun għamel l-affarijiet minn barra biex għall-oħrajn jew għax hekk sewwa nagħmel imbagħad jgħix ħajja doppja quddiem id-diffikultà dak li jkun bena jaqa' għax ikun bena fuq ir-ramel. Ejjew nitolbu l-Mulejlum jagħtina l-grazzja tiegħu. Jatina l-grazzja tiegħu biex aħna li aħna qrib tiegħu nkunu aktar konxi u nfittxu aktar ir-rieda tal-missier. Mhux biss nippruvaw nobdu minn barra, imma niżlu l-affarijiet fil-fond u l-kelma li naqraw inħalluha tinżel u tibdel il-ħajja tagħna. Dan hu proċess li jieħu l-ħajja kollha, però l-importanti hu li nkomplu dejjem aktar nfittxu ir-rieda tal-Alla llum. Fiskiet nitolbu fuq dan u nixxenqu aktar li narfu dejjem aktar ir-rieda tal-missier fiċ-ċirkustanzi kollha li nkunu fihom. Fiskiet nitolbu fuq dan. U se nagħmlu bil-wifqa u nresqu t-talb tagħna il-missierna tas-sema. Għal-Papa, l-isqifijiet, is-saċerdoti, il-katekisti, mulej ħossibhom int u għajnu nfittxu dejjem aktar ir-rieda tiegħek. Nitolbu. Għalina l-koll biex fil-waqt li nħarsu il-ħajja tagħna ta' kuljum ma naqtgħux qalbna quddiem id-diffikultà, imma fl-istess diffikultà nfittxu ir-rieda ta' Alla. Nitolbu. Għal pellegrini kollha li jiġu jżuru dan is-santwarju għal dawk li qegħdin segwu permezz tal-mezzi soċjali, għamel mulej li l-ħajja tagħna tkun mibnija fuq il-blat, fuq il-kelma tiegħek u mhux fuq ir-ramel. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Ich bin dir mit Lohn.
Tolbu tibi s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Tiġi tagħna u ta' Knisja qatt il-qamulej l-offerta li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira ta' San Franġisk Saverju kif hu mar fl-artijiet imbeda imqanqal mix-xewqa li jsalva l-bnedmin, hekk ukoll għamel li aħna nagħtu lil ħutna xhieda ħajja tal-Evanġelu tiegħek biex flimkien magħhom inħaffu lejk bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem, temm il-pjan li ħejjejt għal qabel u fetħilna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-djer il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet. Imbierek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-raħibati ħal ħobb sradd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċ reġrat il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Ħabru l-mewt tiegħek mulej, feħ il-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan f'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u qudiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jina nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaha fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrinna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apposti u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spirtu li mexxa lil Ġesu ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet
jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li trittent kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrid fija, inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla. Danu il-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Nitolbu. Il-misteri tiegħek u Alla ikebżu fina dak in-nar ta' mħabba li bih tħeġġeġ San Franġisk Saverju għas-salvazzjoni tal-erbieħ. Ħalli ngħixu dejjem aħjar skont is-sejħa tagħha u nkunu niksbu il-premju imwiet għal ħaddiema tajba. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu.
Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.